Charles kien bniedem b'talent, karizma, inizjattiva u kapaċità. Kien ġentlom b'qalb kbira. Dawn kienu l-kliem li bihom in-negozjant Charles Camilleri ġie deskritt meta fil-Belt Valletta ingħata l-aħħar tislima. Il-korteo bit-tabut beda minn triq ir-Repubblika b'waqfa quddiem il-bini tas-soċjetà fil-Armonika La Vallette, soċjetà li għal xi snin sa mewtu kien president tagħha. Il-korteo ntemm quddiem il-Knisja ta' San Pawl Nawfragu fejn mijiet attendew biex jagħtu lil Charles l-aħħar tislima. Charles kien benefattur tal-Knisja b'imħabba speċjali lejn San Pawl. Għal-funeral apparti mijiet ta' familjari, raba u ħbieb attendew ukoll diversi awtoritajiet tal-pajjiż fosthom ir-raġel tal-President is-Sur Edgar Preka, l-Speaker, il-Kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil, l-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi, kif ukoll numru kbir ta' deputati. Matul ħajtu Charles kien negozjant ta' suċċess, magħruf l-aktar bħala wieħed mis-sidien ta' kumpanija tal-ħelu li għamlet isem f'pajjiżna. Għal xi snin serva wkoll bħala President tal-Klabb tal-Futbol ta' Valletta. Maħbub minn ħafna, Charles ingħata tislima kif xieraq fl-aħħar mixja tiegħu fit-toroq tal-Belt Valletta, belt li matul ħajtu tant kien iħobb.